far miftuħ daħletu u wildet iben għal-pil bejjem li saħnu dillom f'ajra i Marija u Ġesu dik it-tarbija waġi mis-sema fostna ħalla l-kobor ħalla il-ġib ex fil-faqar fid-dbar tijak jinħeba l-aqwasi Ġesu bambi. Nilqgħukom għal din l-Ewkaristija f'dan is-santwarju meta l-Knisja qed tfakkar lil San Basilju l-Kbir u San Girgor Nazianzenu illi taw kontribut fil-Knisja partikolarment għall-imħabba tagħhom lejn Ġesu u għal-qadi fil-Knisja l-aktar għal dawk li huma fil-bżonn. Forsi mhux b'kombinazzjoni li llum għandna magħna wieħed mill-missjonarji, Father Abraham Solomon, illi ġej minn pajjiż fqir ħafna ġewwa l-Etjopja. U għalhekk nirringrazzjaw lil Alla għall-vokazzjonijiet u nitolbu biex nies bħal dan il-missjonarju ikomplu jaħdmu għall-emanċipazzjoni tal-bniedem u x-xandir tal-kelma. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-koll. Ħuti jew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-klim blemin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla inti ddawwa lill-Knisja tiegħek bl-eżempji u t-tagħlim ta' San Basilju l-Kbir u San Girgor Nazianzenu. Għamel li bl-umiltà kollha nitalmu l-verità tiegħek, nuruha fl-emil, fl-imħabba u fil-fedeltà. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, min hu l-giddieb jekk mhux min jiġħad li Kristu hu l-Messija? Dan hu l-Antikrist li jiġħad lill-Missier u lill-Iben. Kull min jiġħad il-Iben anqas il-Missier ma għandu, min jistqar lill-Iben għandu lill-Missier ukoll. Intom iżda jalla jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu. Għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intkom ukoll tagħmlu fl-Iben u fil-Missier. Din il-weda li hu innifsu għamlilna, il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Ktibtilkom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom. Madanakollu fikom qiegħda tagħmar id-dilka
li ċevejtu minn għandu. U għalhekk intkom m'għandkomx bżonn min joqgħod jallimkom, għax id-dilka tiegħu tallimkom hi dwar kollox u t-tagħlim tagħha hu veru u mhuwiex xi gidba. U la darba u hekk mela ibqgħu dejjem fih kif għallimtkom hi. U issa uliedi ibqgħu fih ħalli nkunu qalbna qawwija meta huwa jidher u ma nġarbux il-mistħija li nitwarbu minnu meta jiġi. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, l-art kollha l-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha l-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-aġeb. Ġibitlu ir-rebħa il-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakkar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-feħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla fl-immoddi kellemni mis-sirjietna ħafna drabi u b'ħafna manjeri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Alleluja! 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalem batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh immint min int. U stqar bla ma ċaħat, jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh mel int min int, Elija? Minix qalilhom, int il-profeta? Le weġibhom. Imbagħad qalulu mel int min int. Aħna rridu nagħtu tweġiba għal dawk li batuna. Min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profeta Iżajija, jiena il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsew, mela kif qiegħed tagħmmed la inti m'intix il-Messija u la Elija u lanqas profeta? Weġibhom Ġwanni, jiena nammed bl-ilma. Imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jiena anqas ma jistħoq li jinħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jgħammed. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-identità, int min int. Identità li m'għandha qatt tkun numru fuq karta, imma persuna u fl-għajnejn ta' Alla quddiem Ġesu li twilet għalina int persuna prezzjuża. Lil Ġwanni jgħidulu diversi drabi, immint min int. Immint min int. Int kif qed tagħmmed? Int m'intix il-Messija, laqqas Elija, laqqas wieħed mill-profeti. Ejdilna min int.
Hekk interessanti li din l-istess domanda Ġesu jagħmilha fiċ-ċentru f'nofs il-Vanġelu ta' San Mark. Edha ċentrali. Għalikom jien min jien? Min jgħidu n-nies li jien? Imbagħad hemm ir-risposta ta' Pietru. Inti liben ta' Alla l-ħaj. Interessanti kif l-ittra li qed jikteb San Ġwan illum, silta mill-ewwel ittra, jiftħilna għajnejna beraħ, giddieb, jgħallem il-qerq min jiċħad li dak li twilet għalina li Ġesu huwa l-Messija. Antikrist, jiġifieri jieħodha kontra Kristu, kontra l-midluk, min jiċħad lill-missier u lill-liben. Interessanti, forsi fil-klim sabiħ li qalilna l-isqof waħda mill-prietki tiegħu il-bira. Għalhekk l-adorazzjoni lil Ġesu min-naħa tar-rajja mhix xi leġġenda, mhix xi ħaġa fantasija, imma realtà ta' fidi. Għax min m'għandux fidi jista' jiġi miliet, jista' jgħaddi jgħid, nistgħu ngħaddu sena liturġika mingħajr il-fidi aħna fid-dlam. U jkompli jgħid hekk San Ġwan, mhux biss twilet għalina, imma jgħammar fina. Mhux biss ġie jimxi magħna u setgħu jisimgħuh u setgħu jkellmuh u setgħu jaraw il-mirakli tiegħu u fl-istess San Ġwan ninsibu stajna nmissu bidejna lil dan li ben Alla. Da Ġesu jgħammar fina kemm kbira. Dak li Marija poġġietu fil-maxtura f'Betlem, dan huwa l-istess Ġesu li kif jgħidilna San Ġwan jgħammar fina għax ma nagħmel wegħda. Jekk Ġesu fina, Ġesu ħaj. Mela jekk aħna rridu l-ħajja vera, rrid ikollna l-Ġesu ġewwa fina. Ktibtilkom dan, jerġa' jiftħilna għajnejna San Ġwan, jirrajt ftit il-kummenti għal dak li qal l-isqof u tinduna tixxokkja ruħek. Le mhux fantasija, le mhux leġġenda, le mhux ħrafa li ben Alla sar bniedem u għammar fostna. Iva, jgħammar anke fil-qalb tiegħek. Tħallux lil dawk li jridu jqarqu bikom. San Ġwan jgħid, ktibtilkom dan għax hemm min irid iqarraq bil-bniedem. Madankollu fikom intom tistgħu tilqgħu dat tagħlim għax tagħmmar id-dilka. Id-dilka li intom rċevejtu minn għandu. Kristu għal-midluk. Il-kelma Kristos ifisser il-midluk, il-magħżul, mhux biss il-mibgħut, imma l-magħżul. U fih aħna midlukejn, imsejħin, magħżulin biex ikun jista' jiġi u jgħammar fina. Xi grazzja kbira. Ejjew nħalluh il-Ġesu jiġi f'qalbna. Ngħidu diġà għandna 2 mix-xahar u nibqgħu għaddejjin. Imma kemm hu sabiħ li ma nkunux waħedna. Int li qed tismani u tbati mis-solitudni. Int li qed titlob u forsi għadda l-miliet u ħalla ċertu vojt jew qrusa. Ġesu jrid jiġi jgħammar fik. Int li qtajt qalbek, Ġesu twilet għalik minn das-santwarju ta' Pinu, fejn il-Madonna tiġbed tant qlub bħal ħadida lejn kalamita. Illum nitolbu għalik biex tinduna li Ġesu mhux il-bot, mhux se jabbandunak, mhux se jitilqek, mhux se jħallik, għalhekk niżel mis-sema. Mhux biss jimxi magħna, imma jgħix ġo fina. U kjgħix ġo fina aħna ngħixu fih. Bħal ħuta li tista' tgħix biss fl-ilma biex nibqgħu imbagħad. Nieħdu minn dik l-imħabba li ma tmut qatt. U dak li hu fi żmien, permezz ta' dak li niżel fi żmien, permezz ta' Marja Verġni twilet għalina, itellana li lin miż-żmien fl-eternità ta' mħabba li ma tmut qatt. Amen.
Ejja Spiritu Qaddis imla l-qalb tagħna, għallimna nitolbu. Ejjew nitolbu għal Papa Leon, l-Isqof tagħna Anton, nitolbu għas-saċerdoti l-aktar dawk li jippritkaw, il-katekisti, il-seminaristi, il-persuni konsagrati, il-reliġjużi, dawk kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej biex ikunu sinjal ta' tama għal dinja li tilfet it-tama. Nitolbu għal familji. Il-miliet jikxef ħafna affarijiet. Il-miliet il-laqqana ma' ħafna veritajiet. Ek biex propju hemmhekk fejn hemm il-weġat, fejn hemm il-problemi, fejn hemm il-qtih il-qalb, jasal il-fejqan li hemm bżonn. Nitolbu għal-morda dawk li jirrikmandaw ruhom fit-talb tagħna. Inti li ġejt mill-bot, iżżur il-Madonna, inti li qed titlob minn darek u forsi ma tistax tiġi iktar minħabba li qiegħda f'qiegħ ta' sodda, minħabba li marbut mas-siġġu tar-roti jew ċirkustanzi oħra. Ħanitolbu għalikom, int li m'għandikx min jitlob għalik, int li l-grazzja ma qlajtx. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewi il-Pomina, tal-mulej li sarbal nal-bnedni. Alleluja, alleluja. Alleluja, twilet il-Messija. Il-mulej ħares lejna ħasrilna, lajk tal-tija li sibna fidlu. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti fuq l-artal tiegħek fil-festa ta' San Basilju u San Girgor Nazianzenu biex kif dawn l-mistera qaddisa tagħti glorja lilhom hekk bihom inti tagħti l-maħfra lil kull wieħed u waħda minna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek timla l-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti lilna xhieda ta' mħabbtek, teġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom, tilqa' t-talb li jagħmlulek għalina u jseħħal kollox il-pjan tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u mir-raj ħibati
ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppi, Giolina, Edmond, Pauline, il-mejtin tal-familja Buġejja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu fibnek u bħal ibnek, hekk fibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. U fis-sagrament tal-Ewkaristija Ġesu jiġi u jammar fina. Jiġi fil-qalb tagħna biex isaħħaħna. Waraw il-bidla kbira. L-ikel li niklu fid-dar mill-mejda tad-dar jinbidel fina għas-sustanzi u l-element tagħna. Imma l-ikel li niklu mill-artal l-Ewkaristija jibdilna fih għax min jikol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Missierna jitqaddes ġisadna ikun li tridin kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux titqgħu taħt is-saqf tiegħek. Ġesu ħelwa tarbija ejja u twilet ġewwa fija Ġesu tfajjel rodni mħabba twilet f'qalbi miegħi Ġesu, ġejt fostna biex turina l-wiċċ sabiħ tal-Missija. Ġesu, ġejt fostna biex turina li Alla għadu ma qatax qalbu minna. Ġesu, ġejt fostna minn Marija Verġni u inti tridna niġu għandek permezz tagħha. U li bentalla sar bniedem u għammar fostna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu
Bitqarbina li għamilna fil-festa ta' San Basilju San Girgor Nazianzenu, kattar lena fuq il-qaddija tiegħek biex kif tajtna l-grazzja li nirċievu l-Ewkaristija hekk issa ssaħħaħna biex twassalna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar u ngħidu t-tlet Ave Marijiet, hekk dawk minnkom li jixtiequ jgħinu lil dan il-missjonarju Fader Abraham Solomon li ġej kif qedtilkom minn parti l-iktar fqira tal-Etjopja. Tistgħu tagħmlu dan, issa jkun qiegħed hawnhekk fis-sagristija kemm tidħlu u min irid jagħtih intenzjoni ta' qudiesa jew karità, kulħadd kif jista' u kemm jista'. Aħna ċerti li l-providenza talla li ġabet il dan il-missjonarju anke f'dan is-santwarju għandu benefatturi wkoll minn hawnhekk minn Malta biex sar saċerdot, sar missjonarju u għalhekk min irid minnkom bl-ikbar libertà wieħed ikun jista' jidħol fis-sagristija u ngħinuh mill-aħjar li nistgħu. Se ngħidu tliet Ave Marijiet anke għalik li qiegħda d-dar li jagħti d-dar issegwina taqtax qalbek, nirrikmandawk lil Madonna toħodna għand Ġesu u minn minnkom imbagħad wara jkun irid jidħol ħanamlu t-talb tal-ġublew u kol min għandu bżonn il-qrar għaw il-konfessur disponibbli hawnhekk fil-Knisja għal-qrar ħalli nirbħu l-indulġenza f'dawn l-aħħar sigħat ta' din is-sena tat-tama. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nselmula flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.